Għanna pjanta ħidma lest biex nimplementawh mill-gvern. Preparajna viżjoni tajba ta' kif irridu nimxu imma nibqgħu miftuħin għal aktar ideat biex nibqgħu ntejbu din il-viżjoni li aħna għandna għas-settur edukattiv. Hekk saħaq il-kap tal-Partit Nazzjonalista Bernard Grech flaqa li saret fid-Dar Ċentrali mal-Union tal-Allima l-MUT. Bernard Grech wiegħed li taħt Gvern Nazzjonalista mhux se jkollok Ministru li jinbidel kull ftit xhur kif kellna fl-aħħar snin taħt Gvern Laburista. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq li gvern immexxi minnu mhux se jħalli l-inċertezza li ħalla Robert Abela. Dan meta saħaq li għall-Partit Nazzjonalista l-edukazzjoni mhux logħba imma settur importanti ħafna li fih, apparti eluf ta' ħaddiema, l-edukaturi huma ta' importanza kbira għaliex jiffurmaw il-ġenerazzjonijiet futuri. Il-kap tal-Partit Nazzjonalista saħaq bl-aktar mod ċar li l-viżjoni tiegħu għall-futur tal-edukazzjoni f'pajjiżna hija waħda li tiffoka aktar fuq il-ħsieb kritiku. Dan fil-waqt li jkun hemm aktar inklużjoni ta' kultura, arti u sport li Bernard Grech jemmen b'mod sħiħ li huma parti importanti mill-iżvilupp tal-persuna. Minnaħa tiegħu il-President tal-MUT Marco Bonnici preżenta dokument b'madwar 60 proposta li jinkorporaw l-edukazzjoni sa mill-liċken età u tibqa' tila sa edukazzjoni fl-università. Marco Bonnici saħaq li l-Union għandha viżjoni għas-settur għaliex tkun f'kuntatt kontinwu mal-membri u l-stakeholders. Fil-fatt dan wassal għal ħsieb ta' Malta Education fejn qed ikompli l-proċess li tnieda sentejn ilu fejn titħares il-possibilità ta' trasformazzjoni ta' dan is-settur. Jakkumpanjaw lil kap tal-Partit Nazzjonalista waqt din il-laqgħa kien hemm il-kandidati tal-Partit Nazzjonalista Justin Schembri, Julie Zara u Stefan Caruana.